Jiena bħal lodwa, kuljum noħloq dinja ġdida ta' ġmiel. Farfett sabiħ, maħdum bis-simetrija, int sunett Alla. Alla mar jaqta' bajtra minn qalb ta' xħieħ u mtela' xewk. Din qalbi żgħira inħoss iżda li tesa' lil Alla. Soldati dritti għassa mal-mewt ċipressi, min se jisraqa? L-asfur qasam id-dinja minn fuq s'isfel, bla radju u radar. Inħobbu l-frifet iżda nobodu li noqtlu id-dudu tagħhom. Il-bal tas-Sinja eluf ta' mili mexa u mkien ma maqar. Mulej, irranġa d-dinja li qiegħda taqa' u jibda minni.